Leandro Mansueto ta' 21 sena mill-Furjana ngħata l-ħelsien mill-arrest u tressa l-qorti fl-24 ta' Marzu wara l-ġimixti li weġġar il-Glen Kassar ta' 25 sena f'argument li kellhom fi triq il-Mediterran fil-Belt. Kassar kien baqa' dieħel f'żewġ karozzi pparkjati biex jevita ħabta minn vettura misjuqa minn Mansueto. Dan l-inċident wassal l-argument jaħraq bejn Kassar u Mansueto. Mansueto allegatament ta' daqqa ta' sikkina f'siq Kassar. Kemm Mansueto kif ukoll Kassar kienu tressqu l-qorti bil-vittma ngħata l-ħelsien mill-arrest iżda Mansueto kien inżamm arrestat fil-lokab tal-Belt. Dan għaliex bħala prekawzjoni bħalissa min jinżamm arrestat qed jagħmel 15-il ġurnata fil-lokab tal-Belt u wara jittieħed fil-faċilità korrettiva ta' Kordin minħabba l-coronavirus. Mansueto ġie ordnat li jinħeles fuq depożitu ta' 2,000 euro u garanzija personali ta' 3,000 euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.